Id-deputati nazzjonalisti huma skomdi iwieġbu dwar l-aġir tal-kap de facto Carola Aquilina. Dan ħareġ b'mod ċar waqt li kienu qed jiġu mistoqsijin minn dan l-istazzjon biex jirreaġixxu għall-aġir ta' Carola Aquilina fost l-oħrajn waqt li kienu deħlin għas-seduta parlamentari li ddiskutit il-mozzjoni b'solidarjetà mal-Speaker Anġlu Farrugia li spiċċa fil-mira tal-attakki estremisti tagħhom. Ewlenin fost dawk li kienu skomdi wieġbu kien hemm id-deputant Beppe Fenekadami illi weġibna hekk. Għal-vot tal-lejla ħad toħorġu. Se nagħmlu ħadd ngħid lilek ħabibti. Aħna nagħmlu dak li jinteressa l-poplu Malti. Skomdu twieġeb kontra Carola Aquilina. L-iskomdi tan fost id-deputanti nazzjonalisti ħareġ forum differenti e kif il-maġġoranza tagħhom għażlu li ma jwiġbux li ġurnalist biex minflok baqgħu deħlin fil-binja tal-Parlament. Kif se tivvot? Għadna qasna fuq niddiskard nirridu ndiskutu. Taqbel li l-Speaker. Nirridu ndiskutu l-affarijiet. Onorevoli Vera se toħorġu l-barra. Sfaċċat l-Speaker tal-Kamra. Onorevoli Vera li ħatoħorġu l-lejla. Waqt il-vot. Onorevoli Vera kien hemm pjan li toħorġu waqt il-vot il-lejla. Taqbel li l-Speaker Washington. Onorevoli Vera li se toħorġu l-barra waqt il-mozzjoni l-lejla. Waqt il-vot. Kif se tivvota? Man naħa tal-Xbox jew man naħa ta' Carola Aquilina? Kemm intela. Taqbel li sfaċċat